Bħala pajjiż huwa importanti li nibqgħu niġġedddu u naħdmu fuq ekonomija fit-tul. Kien dan is-sentiment li kkaratterizza d-diskors tas-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Endi Ellul flimkien mal-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana dan waqt laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD u li għalih attenda l-Prim Ministru Robert Abela fejn hemm ġie ppreżentat ir-Rapport Nazzjonali dwar il-Produttività tal-2022. Fid-diskors tiegħu f'din il-laqgħa s-Segretarju Parlamentari Endi Ellul tenna li r-riċerka, l-iżvilupp u l-innovazzjoni huma kruċjali għal produttività f'pajjiżna u kull wieħed u waħda minnha għandu jikkontribwixxi f'dawn l-oqsma. Huwa tenna wkoll it-triq il quddiem għal dan il-qasam brabta ma' dan ir-rapport. Naraw illi r-rakkomandazzjonijiet li hemm fih ma jibqgħux biss miktubin fuq il-karta imma jiġu implementati. U għalhekk inħares il quddiem biex flimkien ma' l-imsieħba soċjali kollha li qegħdin preżenti hawnhekk naraw illi dawn ir-rakkomandazzjonijiet jiġu implementati ħalli s-saħħa ekonomika Maltija tkompli tikber biex mhux biss inkomplu ngawdu aħna minnha imma l-ġenerazzjoni futura. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana sostna li pajjiżna fi żmien li ġej għandu jkompli jbiddel il-mudell ekonomiku tiegħu dan anke fid-dawl ta' riżoluzzjonijiet u riformi li qed isiru sabiex ikunu konformi mal-pjan tal-Kummissjoni Ewropea fosthom setturi bħal dik tal-enerġija dan biex l-Unjoni Ewropea tibqa' kompetittiva mal-bqija tad-dinja. Għalhekk bħala pajjiż membru fl-Unjoni Ewropea l-Ministru Clyde Caruana sostna l-importanza tar-riċerka u l-innovazzjoni biex jinstabu soluzzjonijiet fit-tul. Nemmen bisħieħ illi opportunitajiet kbar hemm barra, il-pajjiżi u s-soċjetajiet li qed ikomplu jtejbu l-livell tal-għejxin tagħhom kulħadd jaf li ma huma aħna nistgħu nkunu magħhom. Biss jekk narfu x'inhuma l-isfidi tagħna u naċċettaw illi jekk daw jiġu indirizzati nistgħu nkunu ma' daw li qegħdin fuq ta' quddiem.